Għal sena oħra tħabbar l-avveniment Christmas in the Capital bi programm varjat ta' attivitajiet tal-miliet li se jittella fil-Belt Valletta mill-25 ta' Novembru sal-31 ta' Diċembru 2023. Dan waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru għal-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali Owen Bonnici u ċerpersin tal-Aġenzija Kulturali għal-Belt Valletta Jason Mikallef. Il-Ministru Owen Bonnici deskriva dan il-programm bħala opportunità għal familji Maltin u Għawċin biex iżuru l-kapitali ta' pajjiżna matul il-perjodu tal-miliet. Kif qed nirsqu lejn il-ġranet tal-miliet lejn dan il-perjodu tan sabiħ ta' paċi u serenità, aħna tintellaw programm kulturali li ċċelebra tradizzjonijiet Maltin kif ukoll l-arti u l-kultura fil-Belt Valletta b'ħafna attivitajiet sbieħ li se jinżlu tajjeb ħafna mal-poplu Malti u Għawċi u mat-turisti li jżuruna. Iċ-ċerpersin tal-Aġenzija Kulturali għal-Belt Valletta tenna kif fid-dawl ta' dak li tiseħħ f'diversi pajjiżi madwar id-dinja din is-sena fil-programm tal-miliet se jkun hemm ukoll attivitajiet li jaqlu sens ta' paċi u li jfakru l-qofol ta' dawn iż-żminijiet b'mod speċjali l-proċessjoni tradizzjonali u tant tażiża għalina l-Maltin ta' Ġesu Bambin. Mikallef komplajiet li dan il-miliet se jkunu qegħdin jintlaqgħu l-familji lura fil-Belt Valletta b'29 attività u attrazzjoni fuq medda ta' xahar. 29 attività li waslunna sal-aħħar tas-sena sal-31 ta' Deċembru. Programm ta' attivitajiet li huwa mirat għall-anzjani tagħna, għall-familji tagħna, għan-nisa, għall-irġiel, imma fuq kollox ibbażat ukoll fuq il-gost ta' tfal li tara f'dan l-isbaħ żmien tas-sena tiċċelebra l-miliet fil-Belt Valletta. U stiden lil kulħadd biex jieħu nota tal-avvenimenti fuq il-programm fosthom id-dawl u t-tiżjin li jsebħu l-Belt Kapitali, stilt walkers, korijiet u konċerti mużikali minn gruppi u kantanti popolari li jinkludu The Travelers, Michela, Ira Rosco u Gianluca Bezzina fost ħafna oħrajn. Mikallef ħabbar ukoll l-avveniment tal-aħħar tas-sena, l-akbar avveniment ta' din ix-xorta f'pajjiżna, se jkun qed jerġa' jsir fi Pjazza San Ġorġ u dħul għalih se jerġa' jkun bla ħlas. Il-kap tal-programmar u produzzjoni fih dan l-Aġenzija Jessica Muscat qalet li dwal u siġra tal-miliet fit-toroq ewlenin fil-Belt Valletta se jinxtellu fil-25 ta' Novembru meta se jiġi inawgurat ukoll presepju artistiku tal-miliet bis-swit id-daħla tal-Konkatedral ta' San Ġwan. Il-projezzjonijiet spettakolari ta' mistennija fi Pjazza San Ġorġ imbagħad se jibdew mill-4 ta' Diċembru se tindaqqu ukoll mużika tal-miliet fi Triq ir-Repubblika matul il-perjodu kollu.